Malta, flimkien ma' tliet pajjiżi Ewropej oħra, qed tivvota f'elezzjoni mferrxa mal-pajjiż kollu biex teleġġi sitt membri parlamentari Maltin li se jirrappreżentaw lill-poplu Malti Għawġi fil-Parlament Ewropew. Din hija raba' darba li pajjiżna tieħu sehem fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Fl-istess waqt, il-poplu Malti Għawġi qed jivvota fl-elezzjoni tal-kunsilli lokali li għall-ewwel darba sa mitwaqqif tagħhom 25 sena ilu qed isiru kollha f'daqqa. Għall-elezzjoni tal-Parlament Ewropew huma eliġibli li jivvotaw 332,888 votant. Dan wara li ftit aktar minn 10% tal-votanti reġistrati ma ġabrux id-dokument tal-vot tagħhom. Għal din l-elezzjoni qed jikkontestaw 41 kandidat, 14 f'isem il-Partit Laburista, 10 f'isem il-Partit Nazzjonalista, 2 għall-Alleanza Bidla u 2 għall-Alternattiva Demokratika, kandidat wieħed f'isem Brain Not Ego u ieħor għall-Imperium Ewropa, 2 għall-Moviment Patrioti Maltin, 4 f'isem il-Partit Demokratiku u 5 kandidat indipendenti. Il-votazzjoni bdiet fis-7 ta' filgħodu, bl-istiġillar tal-kaxxi tal-voti u bil-ftuħ tal-postijiet tal-votazzjoni f'kull belt u raħal f'Malta u Għawdex. Il-votazzjoni tintemm fl-10 ta' filgħaxija, meta l-attenzjoni mbagħad iddur fuq is-sala tal-att tal-voti fin-naxxar li din is-sena tinsab lesta biex għall-ewwel darba fl-istorja tal-elezzjonijiet f'pajjiżna l-att tal-voti jsir b'mod elettroniku. Intant, għalkemm illum ivvota l-maġġoranza tal-poplu Malti Għawġi diġà kien hemm min ivvota s-sibt li għadda. Fil-fatt, dakinhar ivvutaw dawk li taħt ġurament iddikjaraw li kienu se jkunu msefrin dawk f'residenzi tal-anzjani u fl-isptarijiet. Ċifri mill-Kummissjoni Elettorali juru li l-ġimgħa l-oħra 84% ta' dawk eliġibli li jivvutaw eżerċitaw id-dritt tagħhom. Kienu 7,383 il-votanti reġistrati u l-voti mitfu' għas-sibt li għadda kienu 6,168. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' OnePlay.